Missio Malta li tifforma parti minn organizzazzjoni kattolika li tinsab f'aktar minn 160 pajjiż organizzat maratona ġbir ta' fondi bil-għan li tajn lil-foqra permezz ta' finanzjament ta' proġetti differenti bit-tema Hope Missio Fest. Tkellimna ma' Robert Farrugia, kap tal-komunikazzjoni ta' Missio Malta, fejn saħaq dwar l-importanza ta' kull għotja li tingħata. Għana l-għotijiet imorru f'ħafna pajjiżi differenti. Xogħolna u li nippruvaw niġbru kemm jista' jkun flus biex nagħmlu proġetti fil-missjoni. Aħna nagħmlu ħafna proġetti l-Afrika, l-Asja, is-South America, fejn nirċivu ħafna request ta' proġetti wara li jsir skrutinju biex nażlu li huma sostenibbli u li huma vera proġetti li għandhom isiru, għandna nibdew ngħinu da. Pereżempju, bini ta' farms, palissa nagħmlu bini ta' farms fit-Tanzanija, bini ta' skejjel għax aħna nemmnu ħafna fl-edukazzjoni. Wasaħaq illi permezz ta' kull għotja li qed tingħata mill-familji Maltin u Għawċin qegħdin mhux biss jgħinuhom fil-ħajja ta' kuljum iżda wkoll isalvaw il-ħajjiet. Li jkomplu s-supportjaw il-missjo, aħna matul is-sena nagħtu informazzjoni fejn qed nonfqu fejn qed nagħmlu dawn il-proġetti biex intom isserħu raskom li l-flus tagħkom qed imorru għal proġetti sostenibbli u qed isiru vera daw, qed jingħataw lil vera nies li għandhom bżonn. Tkellimna wkoll ma' Nancy Camilleri, membru attiv fil-missjo, fejn saħqet li mill-ftit li l-familji Maltin u Għawċin jagħtu minn qalbhom ikunu qed jgħinu lil ħafna familji fil-bżonn lilin minn xtutna. Tkun qed tissalva ħajja ta' xi ħadd li ma tafux u forsi għal ftit nies tissalva ħajja ta' dawn in-nies. U anke tinduna kemm qed ibatu forsi qed ittaffi ftit minn ftit mis-sofferenzi, mill-patija, u allura tagħmel differenza fid-dinja mhux vera. Il-tema tal-maratona ta' din is-sena kienet il-missjo int fejn grazzi għall-għajnuna ta' kull familja Maltija u Għawċija se jkunu tigawdu dawn it-tfal li l-ħajja offritilhom sfidi xejn sbieħ. Matul il-maratona ġbir ta' fondi li xandret fuq it-televiżjoni lokali kien hemm preżenti fost oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' ibnu Neil. Kif fl-aħħar xhur sansitra Neil kien ingħaqad mal-missjo fejn marru jgħinu lil dawn in-nies li x-xorti ma tbissmitilhomx. Kemm kienet esperjenza li fetħet li għajnejja u kemm ġalit nirrealizza kemm ngħixu b'affarijiet mhux bżonn jużhom u kemm ingergru fuqhom u kemm insibu problemi għal xejn meta dawn in-nies bilkemm għandhom l-aktar affarijiet bżonn jużi. U qed nemozzjona ruħi ġast niftakar bilkemm għandhom l-affarijiet bżonn jużi u xorta kuntenti. Għax ifittxu l-unika affarijiet sempliċi li jagħmluhom kontenti. Minnati għaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar il-ħidma ta' kull volontier illi jeddedika ħajtu sabiex jgħin lil ħaddieħor fil-waqt illi ringrazzja wkoll lill-familja Maltin u Għawċin tal-qalb tajba illi juru f'mumenti bħal dawn.